Ħallina nħarsu lejk, dak il-wiċċ ħażiż li tant jaxxaqna. Għatina li nħossu l-ferħ li taf iġġib int biss, meta tatina lill-ibnek Ġesu. Għatina wkoll ir-rebħa fuq dak kollu li lilna jżommna imjasra. Oħroġna rebbeħin, Marija Bambina. Jekk nistedinkom f'dan il-mument fil-bidu ta' din il-purċissjoni għażiża biex impoġġu fuq ix-xbija ta' Marija Bambina l-intenzjonijiet kollha li hemm fil-qalb tagħna f'dan il-mument. U nitolbuha tlieta vajmarijiet skont l-intenzjoni ta' kull wieħed u waħda minna hawnhekk din il-pjazza sabiħa, imma wkoll dawk li jinsabu l-bogħod qed isegwuna, jew dawk li jinsabu l-bogħod imma jinsabu xorta waħda fil-qalb u fil-moħħ tagħna. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, il-kaparina mitimbejn, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, il-kaparina mitimbejn, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Issa fissija tal-mewt tagħna. Marija Bambina, Sultana tal-Vittorji, itlob għalina.